Jien Sister Teresa Agostinjana insellimlek u nilqek għal programmi ieħor ta' qari spiritwali mill-ktieb Oħroġ minn artek li jkellimna fuq il-ħajja tal-madre fondatriċi tagħna Sorjeta Agostinjani Servi ta' Ġesu e Marija li hi il-Venerabbli Sor Marija Teresa Spinelli. Eżis semmija nsejħu fostna it-Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Waħda mit-talbit favoriti tal-fundatriċi. Irrid lill-Alla, irrid noġbu bil-purità, irrid dak li jritu, irrid ngħix u mmut għalih. Inkomplu eżis semmija fejn ħallejna l-aħħar darba, nibdew kapitlu 14 li jġib it-titlu L-ewwel xewka. Meta ħaġa tkun ġejja tas-sew minn Alla, għejt li x-xjaten tal-infern sa jqumu jirvellaw. Kull minu strument fidejn Alla irid ikun lestiva biex iduq il-kalċi tal-imrar. Kull opra tal-Alla trid tiltaqa' ma' xkiel, kienet tħobb tajt Teresa. L-iskola li fetħet Teresa Spinelli rieda Alla u ridu għan-nies. Max-xitan ma jkunx kuntent qabel jitfa' xi bastun fir-rota biex ifixkel. Kif edna Marija Teresa kienet toqgħod fit-tieni solar ta' dar. Fis-solar ta' taħt l-iskola kien hemm avukat jismu Franġisk Spada. Beda jħossu mfixkel għax it-tfal kienu qed jagħmlu l-istorbju. L-ewwel ma tefa' l-ħtija kien fuq il-konsill lokali li kien qed jafda uliet il-poplu f'idejn żewġ nisa Rumani qal li waħda minnhom kienet miżżewġa u telaq ar-raġel. U flimkien ma' littra tal-avukat kien hemm ittra anonima li kienet mimlija kalunji. Fija kien hemm li ċerti saċerdoti kienu ġejjin u sejrin għand dawn in-nisa li s-Sur Guljermi kellu jkeċċihom minn daru. Li meta kienet għada Ferentino, Teresa kella ħbiberija skandaluża mat-tabib tal-familja Stampa. Kollha lajja dawn, Għalkemm din l-ittra kienet anonima, kienet mibgħuta flimkien kombinazzjoni ma' dik tal-avukat fl-istess jum. Imma s-sindku wieġeb hekk għal dawn l-ittri insolenti qal is-Sur Spada qiegħed jipprova jxerred velenu bil-kalunji li qiegħed jaqla dwar l-allima. Li aħna stess żilna għal pajjiżna, l-allima li aħna ħtarna biex tmexxi l-iskola hi s-Sinjura Marija Teresa Spinelli. Is-suġġerawilna tal-familja Stampa stess għalulna li għandha isem tajjeb fosthom u li edukat lit-tifla tagħhom. Irrakkomandawilna l-istess Ġiżwiti ta' Ferentino u l-kappillan tagħna stess faħħara għal kwalitajiet sbieħ li għandha qal is-Sinjura Teresa Spinelli veru li hi mifruda minn żewġa imma qatt ma kellha ħtija bħal mara miż-żewġa la darba r-raġel sa mill-bidunet minħabba fl-irvellijiet kien imkaxkar mal-kurrent u qatt ħadd ma sar jaf x'sar minnu. Dan l-avukat Spada kien jirrabja għax l-istat kien favur Marja Teresa, sħaba u l-iskola tagħha. Għalhekk kien jgħada palija u jaqla l-gideb fuqha biex jeħles minna darba għal dejjem. Darba minnhom fil-miliet tal-1822 rid jaqbel waħda minn tiegħu. Kien il-jum li fih kienu se jdaħlu s-Santissimu Sagrament fil-kappella ta' dan l-istitut li kien qed jitwieled. Id-dokumentazzjoni tajt li dakinhar Spada tela fit-tieni solar fejn kien hemm Marja Teresa u sħaba u beda jħabbat il-bib qisu miġnun u jgħajjat irrid nara tmut bil-biża'. Il-ferħ li kien qed isaltan ġewwa dak il-post qaddis
ħassru dan il-bniedem flimkien mal-familja tiegħu. Saħansitra indaħlu il-missirijiet ta' tfal minħabba dan l-inkwiet u waslu biex talbu lill-Papa kontra l-avukat. Kiteb ukoll ċertu kanonku Nikola Gaspari lis-Segretarju tal-Istat, dan is-saċerdot ma qbissa liha u għall-opra tagħha għax kien iġiba imma bħala kappillan tal-parroċċa kien imqanqal mill-imħabba li kellha lejn in-nies. Hekk kiteb wara l-miliet li semmejna qal Teresa Spinelli imara magħrufa għall-onestà u l-ħila. Ma nistax niskot iżjed dwar dak li qed jagħmlilhom l-Avukat Spada. Jitkellem bla doċ fil-pubbliku b'mod l-aktar ħażin. Hemm bżonn li dal-bniedem isikket il-sinu darba l-dejjem u ma jattakkax iżjed l-onestà ta' dawn in-nisa li l-poplu qed igawdi l-edukazzjoni tal-bniet minn għandhom. Ma tistawx tifmu kemm gost nieħu għal dal-kappillan meta fil-ħin ħieles tiegħi immur nittawlilhom. Skola tilma bl-indafa, kulħadd attent, kwiet fuq xogħlu jew jaqra jew jikteb. L-injuranza u l-guffaġna qal li kien hawn qabel qed jgħibu mill-pajjiż. Iż-żerja tar-reliġjon qed tikber u qed ifittxu iżjed is-sagramenti. Ipprokuraw mela li daw l-imsejkna jgħixu iżjed fil-kwiet inkella jekk mhux se jkunu jifilħu iżjed lil dan l-avukat il-poplu se jmur minn taħt. Wara ħafna tilwim l-Avukat Spada ma setax joħloq iżjed kalunji kontrija għax il-poplu kien magħha u l-istess awtorità tal-pajjiż kienet taqbes għalija billi kienet qed tara bajnejha u tmiss bidejha il-ġid li kien qed isir. Kapitlu 15. Il-mulej jipprovdi. Meta Abram kien tiela bit-tifel Iżak fuq il-muntanja Morija, ibnu dar lejħu staqsih, missier, il-ħata pawn imma l-vittma fejni? U kellu raġun. Il-missier kellu f'moħħu lill-ibnu stess. Fl-istess ħin dan l-iben waħdini kellu jkun dak li minnu joħroġ ġens kbir. Abram, li kien bniedem li jintelaq f'idejn Alla, ħares lejh bil-ħlewwa u serraħlu rasu lit-tifel u qallu u il-mulej jipprovdi u tassewek ġara. Għax kif kien se jmitt is-sikkina fuq ibnu, l-anġlu tal-mulej waqfu u Abram dar u ramu ntun maqbut minn qrunu. Alla jipprovdi. Ek jiġrila, Teresa. Minkejja l-inkwiet li kien qed iqum minn kullum kien, l-iskola baqgħet mixja l-qudiem u n-nies baqgħu jiġu. Teresa bdiet turi x-xewqa li twaqqaf komunità. Darba waħda waqt li kienet qed titlob semet leħen Teresa minn ġewwa jikmanda. Ibni kappella. Qed tħossi l-kman, Teresa,
ibni kappella. Għalet kif jista' jkun? Mela ma jafx li lanqas hawn biżżejjed lokal għall-iskola u l-flus. Ajma, hekk jgħidlu s-senjur ta' taħtna u l-mulej intant eżis semmija ipprovda. Jaftakret li kella 5 skudi. Bihom setet tagħmel artal tal-injam. Għal-bqija Alla ħasebu. Għallet 18 skut u bihom xtrat il-kurċifiss. Is-sabiħa hi kif tisqari stess. Fejn kella l-flus, aktar ma bdiet tiġbed minnhom, aktar bdiet issib. Din il-providenza damet għal bosta żmien sakemm kienu jaqtaw l-ispejjeż li kien ikollhom. Lil Teresa l-flus qatt ma ħablula rasa, li kien jinteressa kien il-ġid tal-persuni. Bħala liema nisranija tas-sew kienet tapprofitta minn kull okkażjoni biex tkabbar it-tfal fil-virtujiet insara. Kienet ħajjarhom jagħmlu xi sagrifiċċju, tifhem li dak li tiżra fiċ-ċokon jibqa' fit-tfal. Min jaf kemm familji tajbin ħarġu minn dak il-pajjiż frott tal-edukazzjoni tajba li ħadu l-ommijiet fiż-żożija tagħhom. Kapitlu 16. Umiljazzjonijiet ġodda. Marija Teresa soffrit minn żewġa, soffrit minn omma, mill-mara ta' huwa, minn nies li qalaw fuqha. Sawnek nifhmuha ftit, imma Ġesu issa kien qiegħed iressaqa iżjed lejn il-kalċi tiegħu biex minnu tixrob hija wkoll. Teresa soffrit umiljazzjonijiet anki mill-istess konfessuri tagħha. Billi hi kienet persuna mistika kif rajna, kienet tgħix ħajja ta' sagrifiċċju tal-għaġeb. Kulħadd kien jara fiha persuna straordinarja. Kienet tkun marida u gravi u forsi kienet ċorta waħda tqum taqdi dmira fl-iskola isa mixi u fuq ruħha pas-soltu. U aktar ma kienet bati u tagħmel sagrifiċċji, aktar kienet tikber fl-imħabba lejn sħaba. Biżżejjed ngħidu li l-għalliema li kienu jgħixu magħha kellhom bżonn l-ewwel u qabel kollox formazzjoni huma stess. Katarina Toma ma baqgħetx kif kienet ħallieta Ruma. Wara li ħadet ħsiba u għenita f'kull ma kellha bżonn, kienet tipprova teduka fl-ispirtu u min jaf kemm paċenzja ħadet biha. Teresa kienet dejjem tħeġġeġ l-imħabba talla fi sħaba b'dik l-imħabba li kienet mixowla u kienet tintilef meta kienet titkellem fuq il-ħwejjeġ tas-sema.
Dan il-ħsieb fakkarna fir-regola ta' Santu Wistin li tiftaħ sewa sew b'dawn il-kelmiet. Qabel kollox, aħwa l-aktar eżiż, għandna nħobbu l-Alla imbagħad lill-għajrna għax dawn huma il-kmandamenti ewlenin li jingħataw lilna. Madankollu, Alla permetta li waqt il-konfessur tagħha kien qed jara bajnejh il-qdusija ta' Marija Teresa, dan l-istess konfessur beda jiddubita minna. Minnaħa ma ntuħx tort, għax kien żmien fejn mhux l-ewwel darba li nibtu persuni mistiċi folots li ħawdu l-imħuħ tan-nies. Dan il-konfessur beda jgħaddiha biż-żmien u jitkaża biha għax kienet ta' sagrifiċċju u fomma siket. Nistgħu nobsru xi tbatija u ġeħ tal-qalb swila dan l-aġir lil Teresa meta niftakru li l-konfessur kien l-unika persuna li setet tafda. Mhux biss, imma ukoll kien jitkellem ħażin fuqha ma' kappillan ieħor u jgħadduha ta' miġnuna għax kienet tobdi dak li jgħidula. Alla kien qiegħed tassew isaffi din ir-ruħ. Teresa tgħidilna, ħaqni, Alla jrid ikisser li s-supervja tiegħi. Jekk sofra Ġesu din id-tbatija quddiem il-qassisin il-kbar u quddiem Erodi, għaliex ma jippermettix lil persuni intimi tiegħu li jbatu huma wkoll. Intant, Teresa tibqa' tagħmel il-ġid. Bil-mart kollu li kella kienet taħseb biex tagħmel l-irtiri lin-nisa u t-tfajliet. Kulħadd kien ifittixa għal pariri u bekk bdiet tiġri u tinferex il-kelma talla fi Frosinone permezz ta' din il-persuna imħeġġa bi spiritu ta' appostolat u mimlija bil-fwieħa ta' Kristu. Kapitlu 17. Fidejk mulej jien nerħi ruħi. Sa minn meta telaqa żewġa u marret lura d-dar tomma, Teresa kienet diġà ġieta l-ħerqa li tagħmel weda l-Alla li tintela għal kollox fidejh. Il-konfessur ma kienx ta' permess, għallila biex għalissa tipprova biss tgħixu imma mhux tintrabad vot. Aktar marruħ tersaq rib Alla, kif tgħidilna Santa Teresa t'Avila, aktar u jitlob minna li tintelaq fir-rieda tiegħu. Min-naħa l-waħda Teresa bdiet tisma' leħen minn ġewwa jgħidilha intelaq fija, u min-naħa l-oħra l-konfessur jgħid le. Kien ta' biss permess li tagħmel iżjed penitenzi. Dak iż-żmien dawn il-penitenzi kienu komuni ħafna fl-istituti reliġjużi. Dan kollu kienet tagħmlu bħala tħejjija biex tagħmel il-vot li semmejna, ġifieri li tintelaq għal kollox fidejn Alla.
Aktar ma jgħaddi żmien, aktar din ix-xewqa bdiet tikber f'Teresa. Mill-litri li ħallit warajja nsibu li l-aspett li l-aktar jispikka fihom hu bla dubju iħtieġa li kienet tħoss fiha li tiġbaħ lil Kristu sofferenti, Kristu għaddej, l-uniku medjatur bejn Alla u l-bniedem. Din l-idea ċentrali tal-kodba mqazza. San Pawl jgħidilna dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja t'Alla. San Pitru wkoll jisħaq fuq l-istess idea meta jgħid u intom ukoll bħal ġebel ħaj imbnew f'dar spiritwali saċerdozju qaddis biex toffru sagrifiċċji spiritwali li joġbu lill-Alla permezz ta' Ġesu Kristu. Klim bħal dan kien iqanqala lil Marija Teresa biex issofri u tpatti għal ħtijiet tal-bnedmin. Ridet pati ma Ġesu msallab biex il-passjoni tiegħu tisfa taġid fil-Knisja u għall-Knisja biex il-mulew jiġi glorifikat. Il-mulej jixtieq kienet tikteb li s-sagrifiċċju jintem kollu kemmu. Fl-umanità tiegħi Ġesu qed jara miżerja ta' dnub. Allura din l-umanità trid tiġi is-sagrifikata. San Pawlu kol ta' kien iħoss din ir-responsabilità li jerfa' il-piż ta' ħutu. Kien saħansitra lest li jkun misħut biex ħutu l-Iżraelin ikollhom sem ma' Kristu. Għallhom darba ngħidilkom is-sewwa fi Kristu minix nikdeb. Tixidli l-istess kuxjenza tiegħi fl-Ispirtu Santu li jiena mnikka tal-aħħar u dejjem qalbi maqsuma. Nixtieq li kont jien stess maqtuħ minn Kristu minħabba fħuti nies ġensi skont il-ġisem li huma l-Iżraelin. L-istess Mosè għażel li jmutu biex ma jintilifx ġensu ħati. Mosè reġa' mar quddiem il-mulej u qallu jħassa dan il-poplu waqaf id-dnub kbir. Għamlu għalihom infushom Allat tad-debb. Immissaħ frilhom dan id-dnub mulej jekk len nitolbok tħassarni mill-ktieb tiegħek li inti ktibt. U f'waħda mill-litri ta' Marija Teresa naqraw hekk. Dolawdu, waqt li kont qed noffri x-xejn tiegħi lill-Alla, ħassejt il-grazzja tmur tfur fija li qawwitni mhux ftit u ħassejt bħas-soltu leħem minn ġewwa jgħidli, binti, tibżax, demmi mxerret għalik u għad-dinja. Jien inkun lajnuna tiegħek, jien nista' kollox. Ek Teresa ridet toffri f'ħajjitha l-Alla biex ittieħ glorja, biex tintem f'sagrifiċċju għall-Knisja u għall-imsejkra midinbin. Din l-idea ta' medjazzjoni nsibuha ħajja ħafna fil-personaġġ bibliku Aronneħ u Mosè. Billi kien il-qassis kien jarsaq quddiem il-mulej f'isem ħutu. Qassis il-kbir kien jirbes fuq sidru 12 ħaġra prezzjuża li kienu jirrappreżentaw 12 nisel u jerfa' Aronne ismietu li Iżrael fis-sidra tal-ħaq fuq qalbu xejn jidħol fil-maqdes b'tifkira ta' dejjem quddiem il-mulej. Mela nistgħu ngħidu li din kienet il-missjoni prinċipali ta' Teresa li tkun sagrifiċċju offrut sħiħ lill-Alla. L-artalu lest kienet tħobb tajt u mħejji tajjeb jonqos biss in-nar biex itemmi l-vittma. Is-sagrifiċċji kbar li kienet tagħmel ma jobsorhomx bniedem kwalunkwe, imma kif jgħidilna wieħed teologu meta l-bniedem iduq l-imħabba t'Alla li waslitu sas-salib jasal għal ċerti ħwejjeġ li għalih huma normali waqt li għall-massa huma esaġerazzjonijiet. Il-bniedem qaddis jintefa' bruħu u ġismu biex itaffi b'mod jew ieħor dan il-għaġġ li qed jifni lil Kristu. Li tieħu semm it-tbatija ta' Kristu i-grazzja speċjali, grazzja ta' min irid jimxi b'fedeltà wara Ġesu. U Marija Teresa Spinelli kienet ġeneruża malla u dawn il-mumenti fejn kienet taqsam it-tbatija tagħha ma' Ġesu kienu mumenti prezzjużi ta' grazzja.
Għalija kienu esperjenzi qawwija fej kienet tħoss lil Kristu f'ħajjita li darba qal f'dak il-jum intom tarfu li jien f'missieri u intom fija u jiena fikom, min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarisom u dak li jħobbni u min iħobb lili jħobb ukoll il-missieri u jiena wkoll inħobbu u nurih lili nnifsi. Marja Teresa ħadet din il-firdu tat-telqa f'idejn Alla bħala vot li jgħidlek telqa għal kollox f'idejn Alla. Faqar l-aktar jibes u bidjenza mill-ikbar preżenza talla, astinenza mill-laħam, perseveranza. U forsi ngħidu minn wieħed ġew 5. Ekku, għax min jintelaq falla jfisser dak kollu li qalet Teresa wara li għamlet il-vot. Sa nkunu nafu x'qalet is-semmija fil-programm li jmiss. Jien nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm, il-paċi miegħek. Forsi tistaqsi x'inhu għaddej, ejja nuruk mill-ħajja jifel, nimxu ferħana naqdu l-mulej, għal-waħda l-waħda fi Kristu. Omna Teresa għexet fil-tal, għalmet li żgħażagħ titlit qajrin, dejjem riditna naqdu bil-qalb, għal-waħda l-waħda fi Kristu. Hi kienet temmen fl-akbar sigriet, tobdi u tingħata l-Alla bil-fern, kebset il-fjamma